Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. L-msejrin namlu quddisa tal-Verġni Mqazza Marija, Reġina. Der sinjal kbir fis-sema, marra libsa x-xemx bil-qamar taħt rijlejja u b'kuruna ta' 12 kewba fuq rasa. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lill-Alla. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħniena. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Quddisja b'suffraġġi u għall-erwieħ familja Kamilleri u familja Buħaġar. O Alla inti rid li jom ibnek tkun omna u kollu sultana tagħna fit-tieba tiegħek għatina il-għajnuna tat-talb tagħha biex niksbu l-glorja ta' wliedek fis-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Il-poplu li kien miexi fi dlam ra dawl kbir. In-nies li joqogħdu fart id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart il-għena, huma ferħu quddiemek bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jifirħu fi żmien il-briża. Għax il-madmat li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spalleħ u l-bastun tal-argużin int kissirtom bħal jum f'Midjan. Għax kull qorq li jaħbad fit-taqtija, kull mantel marrar fid-dem jispiċċa l-ħruq biex jieklu in-nar. Għax tweldilna tifel, ingħatanna iben, is-seta tkun fuq spalleħ u jsemmuh Kunsillier tal-Aġeb, Alla Setan, Missier għal dejjem, Prinċep ta' Slim. Kbir tkun setetu, u slim bla qis fuq it-tron ta' David is-Sultan tiegħu. U wettaqa' u saħħaħa bil-ħaq bis-sewwa minn issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċit tagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien ikun imbierek isem il-mulej. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem, ngħidu flimkien. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun infaħħar isem il-mulej, oli fuq il-ġnus kollha il-mulej, ola mismewwiet u sebħu, ngħidu flimkien. Minu bħal-mulej Alla tagħna li jed fil-oli u li ħares l-isfel lejn l-ismewwiet u l-art, ngħidu flimkien. U li qajjem mitrab l-imsejknin li jerfa' mill-miżbel f'qajjar biex mal-kbarat iqegħdu, mal-kbarat tal-poplu tiegħu, ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Slima għalik Marija mimlija bil-grazzja. Il-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
Fis-siċċara labat l-Anġu Gabriel f'Belt tal-Galilea sema Nazaret, anċebba marsa ma' raġel jismu Giuseppi mid-dar ta' David, u x-xebba kien jisima Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Ejtħawdet ħafna għal dan għal-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha x'se tfisser dik it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha tibżax Marija, għax inti sib grazzja quddiem Alla. Ara, inti se tnisser fil-ħdanek u jkollok iben u jsemmeħ Ġesu. Huwa jkun kbir u jkun jissejjaħ bin il-għoli. U l-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jisaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marja qalet lill-Anġlu, kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Wieġeb l-Anġlu qalilha, l-Ispiritu Santu u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. Għalhekk dak li jitwilet minnek jkun qaddis u jkun jissejjaħ bin Alla. U wara, il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xjuħita hija wkoll nislet iben fi ħdana u ġana diġà għandha 6 xhur dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija, hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġlu telaq meħdejja il-kelma tal-mulej. Nitolbu lill-Alla li tagħna lil-Marja bħala Omm u Sultana u fiċ-ċokon tagħna ngħidulu tidħol għalina quddiemek mulej Omm ibnek l-Għażiż. Tidħol għalina quddiemek mulej Omm ibnek l-Għażiż. Sabiex il-Knisja tara f'Marija dak li tixtiequ tittama li tkun fil-glorja tas-sema nitolbu. Sabiex permezz tad-dialogu il-gvernijiet jelbu kull ma jista' jfixkel il-paċi u l-ftehim bejn il-ġnus nitolbu tidħol għalina quddiemek mulej Omm ibnek l-Għażiż. Sabiex għat-talb ta' Marija li mniktin isibu l-faraġ, il-morda jfiequ u l-midinbin jaqilgħu il-maħfra ta' dnubietom nitolbu tidħol għalina quddiemek mulej Omm ibnek l-Għażiż. Sabiex aħna l-kollha miġbura nemnu fis-sebħ tal-kelma tal-mulej ngħidu tidħol għalina quddiemek mulej Omm ibnek l-Għażiż. U fiskit nagħmlu it-talba tagħna. U Alla inti rid li Omm ibnek tkun Ommna u Sultana tagħna fit-tieba tiegħek agħtina l-għajnuna tat-talb tagħha biex niksbu magħha l-glorja ta' wliedek fis-saltna tas-sema bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti bidnuk tiegħi nafrilu. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-missier li jista' kollox.
Aħna nitċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija Ommu Sultana tagħna. Inres qudiemek mulej daw l-offerti u nitolbuk li jkollna l-għajnuna ta' ibnek bħala bniedem li fuq is-salib offrilek lilu nnifsu il-vittma bla teba u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuh ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien roddulek ħajr. U nfaħruk u nberkuk u nxandru il-kobor tiegħek fil-qima ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbobita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-koll ferħana jifaħruk is-smewit mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smetu l-art mimnija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewit, birek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewit. Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadulak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadulak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax hu l-mulej. Kull irkoppa temil, kull il-sin jistqar, Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna namdam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha.
u fl-erbieħ tal-familja Kamilleri u Boħaġar. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-erbieħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb' tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna da kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil minoħat għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew l-inset qalbna bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix idħol tagħti is-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħaresni ħajtni.
għamil mulejlik l-xorb li ħadna, ikun jiswinna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Bil-wieqfa ngħidu teta f'Amarit il-Madonna f'ġeħi 3 ijiem li damet fil-qabar. Slima lik Marija bl-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bl-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. Irċevejna mulej is-sagrament tas-sema, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk sabiex ikun jistħoqilna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem. Aħna li bil-qima kollha qegħdin inġeddu t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija u Sultana tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlub safin. Marija ħanina, qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek. Morru fil-paċi ta' Kristu.